7 ijiem oħra nibdew it-triq lura lejn in-normalità. Għal dan il-Prim Ministru Robert Abela f'attività politika fl-Innovation Hub ta' Għawdex u li kienet konformi mal-miżuri kollha tal-awtoritajiet tas-saħħa. Il-Prim Ministru għal dan brabta mat-tilqima kontra l-COVID-19 u li se tasal qabel iż-żmien f'pajjiżna. Wasalna qabel u l-għada tal-miliet fis-26 ta' Diċembru se jasal il-vaċċin f'pajjiżna u l-għada jiġifieri fis-27 ta' Diċembru nibdew illaqmu n-nies. Hawnhekk il-Prim Ministru rrimarka d-differenza tar-realtà f'pajjiżna meta kkumparata ma' pajjiżi oħra bħall-Italja u l-Ġermanja fejn qed ikompli jikber in-numru ta' mwiet u qed jiġu imposti hard lockdowns. F'Malta qed ngħixu kważi n-normalità. Pajjiżi oħra fosthom il-Ġermanja se titkellem dwar pajjiż Ewropew. Avvanzat il-Ġermanja hija l-iprem eżempju. Kellhom jalqu. U aħna f'pajjiżna bqajna miftuħin u nsellem hawnhekk lill-awtoritajiet tas-saħħa ta' pajjiżna kollha, lill-edukaturi kollha ta' pajjiżna ta' dan is-suċċess, dan mhux suċċess ta' gvern waħdu, dan suċċess ta' poplu. Madankollu l-Prim Ministru Robert Abela fakkar kif xorta għadna nibqgħu nżommu mad-direttivi tal-awtoritajiet tas-saħħa minkejja li dan il-poplu qed jgħix. Il-Prim Ministru qal li Malta tinsab f'din is-sitwazzjoni grazzi għad-deċiżjonijiet għaqlin li ħall-Gvern minkejja l-pressjoni mill-Oppożizzjoni biex pajjiżna jmur għall-lockdown. X'kienet lajta ta' min forsi ma tantx għandu l-ġid ta' dan il-pajjiż għall-qalbu? X'qalulna? Ġejtu qalulna għax ġejtu jgħidu wkoll għall-pajjiżna l-għar fl-Ewropa. L-għar fl-Ewropa. U kienu jagħmlu din narrattiva. F'Marzu u April konna tajjeb tant fil-kontroll tal-pandemija u issa ġejna l-għar fl-Ewropa. Ġimgħat jgħidulna il-mistħija tal-Ewropa ġejna. Hekk kienu qalulna daqs leċċurilu. Issa għatawa dik in-narrattiva. Imissa weġibhom bil-kontr, issa ġejna l-aqwa fl-Ewropa ngħidilhom. Fakkar ukoll fil-Kumitat Magħmul mill-Politiċi tal-Partit Nazzjonalista li baqa' ma ħareġ l-ebda proposta għat-trażżin tal-COVID-19 f'pajjiżna. Robert Abela rrimarka wħud mid-deċiżjonijiet li waslu għal għada b'saħħitha li jinsab fiha pajjiżna bħalissa fosthom il-pjan ta' riġenerazzjoni ekonomika u l-aqwa baġġiti fl-istorja ta' pajjiżna fejn fih tħabbar it-tieni round ta' vouchers. Kif se nibdew Jannar? Dat kif se nibdew Diċembru. 40 miljun euro investiti fin-negozju u fl-impjiegi ta' pajjiżna. Jannar, flok bl-austerità, flok bid-dwejjaq ta' fuq kif se nibdewh, billi nqasmu 50 miljun euro vouchers lin-nies. Il-Prim Ministru semma wkoll esperjenza partikolari fejn minkejja l-pandemija negozjant qallu li mhux talli ma kellux għalfejn ikeċċi lin-nies iżda kellu jżid aktar persuni jaħdmu miegħu. Il-bieraħ kelli ħabib tiegħi negozjant li għandu fabbrika li tagħmel strutturi tal-ħadid u bat li messaġġ għalli tiġi żurna u r-risposta kienet iva u niġi mill-ewwel. Għalli ħaġa waħda, għalli bdejna dis-sena b'40 impjegat, illum għandna 90. Insellimlu bniedem magħruf Joseph Camilleri, Ejendel. Insellimlu kif insellem lil kull negozjant li wara kuraġġ waqt il-pandemija u baqa' jinvesti hekk irridu aħna. Intant il-Prim Ministru semma l-ħidma tiegħu f'summit tal-Kunsill Ewropew li kellu ftit tal-jimilu fi Brussell li fost oħrajn tratta il-miri ambjentali. Nilħqu l-miri ambjentali bla, u dan huwa l-iktar punt importanti, ma nixħtu piżijiet fuq in-nies. Imma hemmhekk fejn inti verament tkun tħobb lil pajjiżek fejn taħdem għal pajjiżek u biex taħdem għal pajjiżek trid tkun tħobbu. Semma wkoll il-ħidma tal-Gvern f'din l-aħħar ġimgħa fosthom it-tnedija tat-tieni fiber optic cable bejn Għawdex u Malta, proġett li se jkompli jtejjeb il-kompetittività u l-ħiliet tal-gżira ta' tliet għoljiet. Il-Prim Ministru konkluda li l-Gvern immexxi minnu se jibqa' jwassal għal bidliet bla preċedent favur Malta aħjar. Bidliet xprunati mill-għarfien li kiseb dan il-Gvern mill-pandemija u mill-isfidi kollha li sab quddiem wiċċu matul din is-sena. Ma rridx firda f'dal-pajjiż. U da x-xhur se jkunu kruċjali biex naqbdu flimkien poplu wieħed nimxu l-qudiem u sakemm naslu għal Marzu u sakemm naslu għal Mejju ngħidu illi dal-xhur li għaddejna minnhom vera kienu passat ħadna tajjeb minnhom, tallimna mill-esperjenzi li ħadna, però iva ħalli nħarsu l-qudiem, ħares il-qudiem b'sens ta' ottimizmu lejn dal-pajjiż li kull wieħed u waħda minna tant għandu għal qalbna Għawċin u Maltin b'saħħitna l-qudiem.
u nawguralkom il-miliet ħieni u sena mill-aqwa.